Il-McDonald's tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sar l-ewwel restorant f'pajjiżna li ġie akkreditat bħala li jagħti każ il-bżonnijiet tal-persuni bl-awtiżmu wara li saritlu kamra apposta biex tilqa' tfal u persuni bl-awtiżmu u b'diffikultajiet sensorjali oħra. Il-liċenzja ta' postijiet bħal dawn tinħareġ minn Prisms Malta, grupp ta' youth workers u youth leaders ta' esperjenza li naqdu flimkien biex joffru opportunitajiet ta' talim mhux formali liż-żgħażagħ. Il-kamra fir-restorant fi ambjent bidwal u livelli ta' storbju li huma speċifikament maħsuba biex jgħinu persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Id-diżinn tal-kamra sar b'kollaborazzjoni bejn il-Prisms Malta u l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tal-Awtiżmu. Il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Aġenzija Żgħażagħ ukoll taw l-appoġġ tagħhom għal din l-inizjattiva. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija li tieħu l-operat tal-McDonald's f'Malta, Peter Healy, qal li kull nhar ta' Tnejn u Ħamis bejn it-3 u l-4:nofs ta' wara nofsinhar, ir-restorant se jkollu dwal aktar baxxi u inqas storbju. We will have no music in the lobby and people using the space will be able to benefit from this. This fully merges with McDonald's values when it comes to accessibility, openness and kindness. Mary Claire Testa minn Prisms Malta spjegat li dan kien proċess ta' sena li matulu diversi impjegati ħadu taħriġ professjonali biex issa huma ċertifikati bħala ambaxxaturi tal-awtiżmu. Dawn se jkunu libsin badges apposta u jkunu disponibbli għal klijenti biex jipprovdu aktar informazzjoni. Li kien sabiħ ħafna li apparti li għat-training ġew staff minn stabilimenti varji ġew ukoll nies mill-management u mill-HR. Saru wkoll ħafna site visits fejn fost oħrajn krejajna dan l-ispazju a quiet space fejn ukoll insibu sensory friendly toys u noise cancellation headphones. Apparti minn hekk saru social stories ukoll biex dak li jkun ippreparat u l-esperjenza tkun iktar tranquilla kif ukoll qed isir ħafna awareness raising fejn saru anka leaflets apposta biex jqajmu iktar kuxjenza dwar l-awtiżmu. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li din l-inizjattiva għandha tkun ta' mudell għal ristoranti oħrajn biex huma wkoll jiddedikaw żoni speċifiċi għal persuni bl-awtiżmu. Dan il-proġett ta' Autism Friendly Spaces ikompli jieħu l-ħajja hekk kif issa ingħaqad l-ewwel restorant f'pajjiżna li huwa compliant biex joffri dan l-ispazju aċċessibbli għal persuni li huma fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Biżieda ta' dan ir-restorant f'Malta issa hawn b'kollox 10 stabilimenti akkreditati bħala autism friendly.